Ejja nlestu dak li bdejna, b'lealtà lejn il-partit u lejn il-pajjiż. Kien b'dan il-mod li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil temm id-diskors tiegħu waqt il-Kunsill Ġenerali Straordinarju li matulu kienu approvati regoli għall-elezzjoni ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Jiena nemmen li bdejna xi ħaġa sabiħa. U kontrarjament forsi għal elezzjonijiet oħra, is-sabiħ ta' din l-elezzjoni kienet li minkejja li tlifna konna gburin b'dak li għamilna. Konna gburin b'dak illi bnejna. L-appell tiegħi lilkom, mod partikolari lilkom, l-attivisti tal-partit, huwa dan. Ejja inkomplu dak illi bdejna, ejja inlestu dak illi bnejna mill-lealtà tagħna lejn il-Partit Nazzjonalista u l-lealtà tagħna lejn pajjiżna. Simon Busuttil għaddan il-messaġġ mal-appell favur l-onestà fil-politika, prinċipju li għandu jagħmel gburi lil kull min poġġa l-fiduċja tiegħu fil-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Timbru li għandna nkunu gburin bih u li l-Kunsill Ġenerali u l-Konvenzjoni Ġenerali għandhom ifittxu fil-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Tajduli imma skużi li ieħor kollha taħt investigazzjoni kriminali u laqqas biss irriżenjaw. U aħna għax tlifna elezzjoni rridu nbidlu kollox u lil kulħadd risposta hija iva. Għax dik hi li tagħmilna differenti. Anki din hija turija ta' kif għandna nġibu ruħna fil-politika, ta' kif għandna nagħmlu l-affarijiet. U jekk ma nitalmu xejn minn din l-esperjenza, għall-inqas għandna nitalmu din. U għandna nkunu gburin b'dan, illi meta trid tħares għal standards għoljin, meta trid tħares għall-aqwa imġiba politika, tħares biss lejn il-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil qal li l-ġustizzja u l-onestà għandhom ikunu lan fil-politika fejn il-libertà li partijiet differenti fil-partit jiddiskutu għandha sservi biex taqqat u mhux biex tifret. Kulħadd jaf illi fil-Partit Nazzjonalista hemm min jaħsibha mod u min jaħsibha b'mod ieħor. Dak nirrikonoxxuh u dak nirrispettawh. Ejja ma ninsewx, ħbieb, illi l-Partit Nazzjonalista huwa magħmul minn nies fehmiet differenti. Ejja ma ninsewx li dawn iż-żewġ partijiet jagħmlu parti waħda, jagħmlu ħaġa waħda, il-Partit Nazzjonalista. Meta kien qed jitkellem dwar il-qagħda finanzjarja tal-partit, Simon Busuttil innota li l-finanzi tal-Partit Nazzjonalista jinsabu fis-sod tant li għall-elezzjoni ġenerali ma nħoloqx euro wieħed dejn. Qal ukoll li minn wara l-elezzjoni rreġistraw 500 voluntier u ttesseraw mal-1000 persuna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil tkellem ukoll fit-tul dwar il-proċess tal-ħatra tal-kap li se ssir fis-16 ta' Settembru li ġej bil-kap il-ġdid ikun elett fi żmien għall-festi tal-Indipendenza. Wara jkunu eletti l-viċi kapijiet kif ukoll l-uffiċjali l-oħra.